Fid-dawl li wieħed jista' jabbuża fis-sewqan matul il-lejl e kif it-toroq ikunu iktar vojta u bekk wieħed iżid il-veloċità waqt is-sewqan, il-Korp tal-Pulizija kompla jintensifika wkoll il-kontrolli tat-traffiku matul dawn il-ħinijiet. Waqt kontrolli ta' traffiku li saru f'Ġunju u f'Lulju bejn it-8 ta' filgħaxija u l-4 ta' filgħodu inħarġu mal-500 taħrika għal sewqan b'veloċità eċċessiva. Dawn il-vetturi nqabdu jinstaqu b'veloċità ta' iktar minn 15 km fis-siegħa il fuq mill-massimu taż-żona tas-sewqan. Fost it-taħrikiet dawn ingħataw lil sewwieqa li nqabdu jsuqu b'veloċità ta' 159 km fis-siegħa, 156 km fis-siegħa u 184 km fis-siegħa f'żona ta' 70 km fis-siegħa. Taħrikiet oħra nħarġu lil sewwieqa li nqabdu jsuqu bejn il-111 km fis-siegħa u 140 km fis-siegħa fl-istess żona ta' 70 km fis-siegħa. F'żona fejn il-veloċità hija ta' 80 km fis-siegħa, sewwieq inqabad isuq b'124 km fis-siegħa, filwaqt li f'żona ta' 60 km fis-siegħa sewwieqa nqabdu jsuqu bejn 103 km fis-siegħa u 118 km fis-siegħa. Sewwieqa oħra nqabdu jsuqu bejn 159 km fis-siegħa u 121 km fis-siegħa f'żona fejn il-veloċità massima hija ta' 50 km fis-siegħa. Il-Korp tal-Pulizija fi stqarrija qal li jibqa' kommess li jkompli bil-kontrolli ta' traffiku b'mod regolari f'kull ħin tal-ġurnata bilhan li tiġi mħarsa s-sigurtà ta' dawk kollha li jużaw it-toroq tagħna.